Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Llum qegħdin nfakru żewġ qaddisin kbar. Qegħdin nfakru lil Santa Gianna Beretta Molla. Fawdex hija tifkira obbligatorja. Fawdex. Infakru wkoll lil San Luigi Grignon Maria de Montfort. Qaddis kbir ieħor. Qabel ma nieħdu sehem fil-qudies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sakrifiċċju tal-qudiesa skont intenzjoni ta' Simon Gallia. Int li għaddejt minn fosta tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sakrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tfarraħna biċ-ċelebrazzjoni ta' kull sena nagħmlu lil Santa Gianna Beretta Molla biex natuha l-ġieħ kif inhu dmierna. Għamel li nixbħuha fil-ħajja tajba tagħha. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba Stifnu waslu sal-Feniċja, sa Ċipru, s'Antiokkja u ma kienu xandru l-kelma lil ħadd ħlif lill-Lut biss, imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċirene u dawn meta ġew Antiokkja bdew ikellmu wkoll il-Griegi u xandrulhom l-Evanġelu tal-Mulej Ġesu. Wieġ il-mulej kienet magħhom u kbir kien lat ta' dawk li jemnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet fid-dnejn il-Knisja ta' Ġerusalem u għalhekk bagħtu lil Barnaba sa Antiokkja. Meta dan wasal u ra l-grazzja t'Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brida sħiħa maqudin fil-mulej. Għaxu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu bil-fidi u ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad Barnaba tal-Eqlen Tarsu jfittex lil Sawl u meta sabu ħadu Antiokkja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antiokkja li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali u ngħidu flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej bena il-sijon fuq għolijiet imdaqsa u iħobb il-bibin tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Qobel ta' Alla ħwejjed sbieħ u jgħid fuq hekk flimkien Alleluja, alleluja, alleluja. Not ir-Raħab u l-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistja, Tir u Etjopja dawn twildu hemm, u għal Sion jingħad, il-koll il-wieħed mill-ieħor twildu fiha u Alla lol innifsu wettaqa' f'posta flimkien Alleluja, alleluja, alleluja. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu dak kollha li jagħmlu fik flimkien Alleluja, alleluja, alleluja. Inqumu bil-wifqa. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja.
Inmulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'Ġerusalemm ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi min-naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lut daru miegħu u qalulu kemm se ddum taqlalna ruħna. Jekk int il-Messija għejdilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu. Qedtilkom u intom ma temnux. L-emejja li nagħmel jien f'isem missieri jiġdu għarija. Iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naħġ tiegħi. In-naħġ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. U huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tohom li u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanitkellmu fuq il-qari tal-lum u ngħidkelmu fuq il-qaddisin tal-lum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-Atti tal-Apostli hija interessanti ħafna u hija rivoluzzjonarja. Kif semmejt diversi drabi, il-persekuzzjoni wara il-martirju ta' San Stefnu x'insara xterdu u magħhom waslu wkoll il-fidi fi Kristu. Ara, għalinna hawnhekk dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba Stefnu waslu sal-Feniċja, sa Ċipru u sa Antiokkja. Għall-ewwel dawn l-insar kienu jippritkaw lill-Lud biss għalinna hawnhekk sal-Luqa. Imma mbagħad ġew xi nies minn Ċipru, minn Ċireni, ġew Antiokkja u dawn bdew jitkellmu bil-Grieg. U bdew jevanġelizzaw anki lill-pagani. Anki l-pagani bdew jilqgħu l-bxara tajba. Din kienet xi ħaġa ġdida taf fil-ħajja nisranija, kienet xi ħaġa ġdida għall-ewwel insara li l-Vanġelu jixxandar ukoll lill-pagani. U Barnaba mar isejjaħ lil Sawl għamel sena miegħu jippriedka miegħu jgħallem u Ġerusalemm tosserva din l-imġiba ta' dawn l-apostli u ta' din l-evanġelizzazzjoni. Aktar il-qudiem issa jgħidilna li Ġerusalemm tibgħat anki messaġġiera biex josservaw ftit l-affarijiet. Is-silta tal-Vanġelu hija l-aħħar parti tal-kapitlu 10 ta' San Ġwan. Rajna fuqu l-ewwel parti rajna nhar il-Ħadd, Ġesu huwa l-bieb, it-tieni parti rajna l-bieraħ, jiena huwa rajt is-sabiħ, u llum għandna l-aħħar parti ta' dan il-kapitlu 10. Ġesu fit-Tempju ta' Ġerusalemm kienet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju, festa kbira għall-Lut. Kienet ix-xitwa qalilna. San Ġwan jagħmel id-dettalji. Qalilna kienet ix-xitwa. Veru li tiġi fix-xitwa, imma kien hemm ix-xitwa wkoll fil-qalb ta' dawn il-Lut. Tant li bdew jisħqu ma' Ġesu, isma' jekk int il-Messija għejdilna ċaru tont. Għejdilna ċaru tont, għejdilna ruħna. U Ġesu mhux sempliċement jgħidulhom jingħaqu, jgħidulhom jien f'komunjoni mal-Missier. Kulħadd jaf jgħid jingħaqu, kulħadd jaf jgħid. Le imma għandu l-approvazzjoni, għandu l-barka, għandu qed imexxi il-Missier. Kontinwament Ġesu jirreferi għall-Missier. Mhux min jeddu, mhux kif jidillu, imma komunjoni mal-Missier. Għalhekk jispiċċa din is-silta jien u l-Missier aħna ħaġa waħda. Ħan nitkellmu fuq il-qaddisin tal-lum. Illum qed niċċelebraw kif qed fid-Djoċesi tagħna hija tifkir obbligatorja Santa Gianna Beretta Molla. Din twieldet qrib Milan fl-1922
kienet 12 wilt minn 13, familja ta' 13. Tajjeb, din Ġanna kienet studjat l-Università ta' Milan u Pavija, laħqet tabiba, kienet tabiba brava, kienet tħobb il-ħajja, kienet tmur fuq is-silġ u x'naf jien, kienet taftejx, kienet tabiba brava, daret diversi sptarijiet, iżżewġet lil Pietro Molla, inġinier, kellhom 3 tfal, imbagħad kien se jkollha r-raba talbija u inqalgħu komplikazzjonijiet. U dejn Ġanna Beretta Molla mill-ewwel għamlet għażla. Issalvaw it-talbija. It-talbija m'għandix tinqatel. Akkost li nitlef ħajti jien. U fil-fatt ġara weldet it-talbija u l-ġimgħa wara mietet Ġanna Beretta Molla. Ta' tħajjiet għal din it-talbija. Din it-talbija illum kibret, tfajla ġiet għawdex ukoll tagħmel konferenzi. Saret qaddisa fi żmien Ġwanni Pawlu II. Tajjeb, kienu preżenti r-raġel tagħha u t-tfal tagħha. Tajjeb, mara tad-deb kienet eżempju kbir, speċjalment kontra l-abort, kontra l-til ta' tfal. Din il-mara li għażlet il-ħajja tat-tarbija qabel tagħha. Għarafti. Illum ukoll niċċelebraw il-San Luigi Maria de Montfort. Dan San Luigi Maria de Montfort kien Assis Franċiż, twieled fl-1673, kien konfessur kbir u kien qisu l-ewwel marjologu li kiteb fuq il-Madonna fl-istorja tal-Knisja. Ħadem ħafna, waqqaf xi 3 kongregazzjonijiet missjonarji, l-uliet tal-Erf Divin, tajjeb, u kongregazzjoni oħra, xi 3 kongregazzjonijiet, ħadem ħafna. Baqa' magħruf għal żewġ kotba kbar li kiteb fuq il-Madonna, s-Sigriet ta' Marija u trattat fuq il-vera devozzjoni, għandna anke bil-Malti, dan ktieb tad-deb, li huwa stess meta kitbu taħt ispirazzjoni tal-Madonna, meta kiteb dan il-ktieb, huwa stess ħabbar li dan il-ktieb ħajkun ippersegwitat mix-xitan. U fil-fatt intradam x'imkien dan il-ktieb trattat fuq il-vera devozzjoni u inkixef wara ħafna snin. Ktieb tad-deb li huwa l-bażi tal-ispiritwalità li jinbagħat Frank Duff juża ħafna biex iwaqqaf il-Legion of Mary. Fil-fatt il-Leġun ta' Marija huwa bbażat fuq dan il-ktieb trattat fuq il-vera devozzjoni ta' San Luigi Maria de Montfort, miet ta' 43 sena. Dan de Montfort huwa konsidrat bħala wieħed mill-pilastri tal-teoloġija ta' fuq il-Madonna. Nitolbu dawn iż-żewġ qaddisin kbar biex jagħtuna d-dawl ħalli ngħixu l-ħajja u l-vokazzjoni tagħna. Nitolbu lill-missiena tas-sema biex aħna nilqgħu bil-fidi l-kelma ta' Ġesu Kristu ibnu u nagħtu xhieda tal-qawmien tiegħu billi ngħixu nimxu warajh ir-rajiet tajjeb tagħna filwaqt li ntennu missiena isma' talb ta' wliedek. Missiena isma' talb ta' wliedek. Għall-missjonarji biex jaħdmu bl-istess ħeġġa tal-apostli fix-xandir tal-Evanġelju lill-ġnus kollha nitolbu. Missiena isma' it-talb ta' wliedek. Għal pajjiżi fejn hemm firda u gwerer bejn ir-razzes biex bl-għajnuna tal-komunità internazzjonali isibu triq tal-għaqda u l-paċi bejn l-aħwa nitolbu. Missiena isma' it-talb ta' wliedek. Għal koppji żgħażagħ u għal dawk li sabu ruhom
quddiem ir-responsabbiltà li jsiru ġenituri qabel iż-żwieġ nitolbu. Għalina l-koll biex niftakru li l-isem tagħna ta' Nsara ifisser li nkunu xhieda tal-Mulej Ġesu fil-qadi ta' ħutna nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nimitaw tant eżempji sbieħ li għandna fil-qaddisin kbar nitolbu. Ismana, nitolbuk Mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum ġejn isuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, jippreżentaw lil Madonna t-talbiet, ix-xewqat u r-ringrazzjamenti tagħhom. Nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk Mulej għal familji kollha tagħna biex jispiraw ruħhom minn tant qaddisin kbar nitolbu. Nitolbuk ukoll għal paċi fid-dinja Mulej ħenna rina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina li nagħtu widen għal kliem ta' ibnek Ġesu ir-raj tajjeb u nimxu warajh b'qalb ferħana u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Sagrifiċju tal-Kalvarju irrid li hu sem l-aktar ħaj fid-talba tara tidħarriem lekami joffri lillah fil-ħobs u l-imin fis-sagrifiċju b'demmi tal-Kalvarju Missir Allahaj, inrodu lekaj, fit-talba Ewkaristika ta' ibnek, ma'udin ġewwa fik, qed nofru lek il-ġid li tak fis-sagrifiċju tal-Kalvarju. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Missier li jista' kollox. Ħares Mulej lejn il-vittma li l-poplu tiegħek se joffrilek qima kbira fġieħ il-qaddejja tiegħek Santa Ġanna Beretta Molla u għamel li dan is-sagrifiċċju ikun ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna bi Kristus Siedna il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għejd tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejd imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull dosija.
Għaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San George Preka, ma' Santa Gianna Beretta Molla, ma' San Luigi Maria de Montfort, ma' l-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu riben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfirna dnubietna bħalma nafru lil-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarix li għand nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispirtu Santu dan il-ġisem u d-demm għad-dis tiegħek eħlisna meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidillejn ħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja.
ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares għal-ħajja ta' dejjem. Bil-bifa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara tqalbejn, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġewwa ħdanek ilqani, biex mal-anġli u l-qaddesin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
U Alla li tista' kollox din it-tifkira ta' Santa Gianna Beretta Molla u San Luigi Maria de Montfort nitolbuk biex is-sagrament imqaddes li rċevejna idawwalna u jħeġġiġna bil-ħidma tiegħu fina ħalli nitkebsu dejjem iżjed b'xewqat tas-sema u nagħmlu kotra ta' opri tajba. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk li ta' Marijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u l-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-murej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.